Meta Transport Malta għamlet laqa ma' sidin tal-ħwienet fix-xatt tal-Isla dwar il-proġett li qed isir bħalissa, kienet wedithom li n-negozju tagħhom mhux se jkun affettwat, kif spjega Mawan dan is-sit ta' ħanut. Bħala proġett aħna diġà ntqajna anki konna ma' Transport Malta bħala sidin tal-ħwienet fil-fatt qabel beda l-proġett l-ewwel laqgħa li kienet ma' Transport Malta biex jispjegawna eżatt se jiġri u ma jiġrix. Il-problema kienet li waħda mill-wadiet li tawna daw kienet li aħna x-xogħol tagħna se jiġu affettwat. Waqt l-istess laqa kien intqal li triq se ssir one way biex jonqsu l-ostakli. Iżda bil-mod kif qed jimxu l-affarijiet, is-sit tal-ħanut jgħid li qed ibati minn inkonvenjent kuljum. Klijenti li s-soltu kienu jinżlu x-xatt tal-Isla biex jieklu f'nofsinhar, issa saru jaħsbuha darbtejn minħabba trabijiet, l-istorbju ta' trakkijiet u l-irwejjaħ ta' drenaġġ li hemm fiż-żona. Is-sit jgħid li huwa nkwetat li d-dewmien fuq il-proġett tal-Isla jista' jkun bħal tal-baċir numru 1 f'Bormla. Jiena l-iktar ħaġa li tinkwetani bħalissa fil-preżent hija li jiena fil-għodu qed niftaħ ix-xater naf li għandi space u mhux qed ilħaq ma' dawk l-ispejjeż. Diġà ilha għaddejjes għal dawn 3 ġimgħat għalkemm ħadhom iktar ma nafux. Nisperaw li din mhija xi ħaġa li ħadkun fit-tul għaliex mhi sitwazzjoni feliċi ħafna.